Il-Ministeru għall-Edukazzjoni qal li l-MUT għandha tissospendi d-direttivi tal-azzjonijiet industrijali li għandhom impatt dirett fuq l-istudenti biex ikomplu d-diskussjonijiet dwar il-ftehim kollettiv ġdid. Fl-istqarrija l-Ministeru għall-Edukazzjoni għamilha ċara li l-istudenti qatt m'għandhom ikunu vittmi ta' tilwim industrijali għax fi kliemu l-istudenti għandhom kull dritt li jgħixu ħajjithom b'mod seren waqt li jingħata edukazzjoni ta' kwalità. Intqal li ġimgħat ilu, il-Gvern poġġa fuq il-mejda tad-diskussjonijiet dokument sħiħ li jinkludi wkoll proposti finanzjarji li jirriflettu żidiet li sejjaħ b'saħħithom. Ir-rimarka li sal-lum ma kien hemm ebda kontroproposta għalihom. Spjega li għaldaqstant, id-diverġenzi f'dan l-istadju mhuwiex fl-aspett finanzjarju imma dwar talbiet relatati ma' tibdil fil-preżenza tal-letturi u ħaddiema oħra fuq il-kampus. Il-Ministeru għall-Edukazzjoni qal li minkejja dan ġie reġistrat progress tangibbli fin-negozjati fosthom u b'mod partikolari fejn jidħlu l-letturi. Ġie spjegat li matul in-negozjati l-MCAST talbet kemm il-darba sabiex jiġu rtirati d-direttivi industrijali li ilhom jaffettwaw il-ħajja studenteska iżda sal-lum dejjem ġew miċħuda tant li dawn għadhom fis-seħħ. Il-Ministeru għall-Edukazzjoni qal li tmexxija tal-MCAST tibqa' disposta għal aktar negozjati mal-MUT meta jiġu sospiżi direttivi. B'reazzjoni l-MUT qal li l-Gvern huwa responsabbli fid-dewmien biex jintlaħaq bil dwar ftehim kollettiv ġdid mal-letturi tal-MCAST. Fis-tqarrija l-MUT li qalet li s-Segretarju Permanenti fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Joyce Cassar li qed tmexxi n-negozjati fin-naħa tal-Gvern irrekordjat lilha nifisha tagħmel lista ta' talbiet pendenti preżentati mill-MUT li qalet għall-Gvern mhumiex aċċettabbli. L-MUT għamlet ċara li mhix se tirtira t-talbiet tagħha u d-direttivi tagħha fl-MCAST se jibqgħu fis-seħħ. Qalet li mhuwiex minnu li diverġenzi huma dwar talbiet relatati ma' tibdil fil-preżenza tal-letturi u ħaddiema oħra fuq il-kampus. L-MUT rimarkat li l-Gvern ma jridx jiddiskuti l-istruttura tal-progress tal-letturi u l-kriterji li jaffettwaw il-gradi kollha f'dan il-ftehim. Fakret li l-proposta finanzjarji li ppreżentat lill gvern xurilu ma ġietx aċċettata. L-MUT spjegat li għadha m'għamlitx il-kontroproposta tagħha għax l-ewwel irid tkun hemm determinat it-test tal-ftehim li fl-aħħar mill-aħħar qalet jiddetermina t-talbiet finanzjarji. Staqsiet fost oħrajn għaliex il-Gvern iddeċieda li ma jkomplix bin-negozjati u għaliex jgħid li sar progress fin-negozjati u f'daqqa waħda waqqaf kollox.